Preview. Preview. Il-lejla tajba ħbib tiegħi u ftit sigħat wara li nasal lura Malta wara li kont Turin preżenti nara il-partita tal-bieraħ fejn Juventus elbu lil Frosinone bl-iskor ta' 3-2 fl-Allianz Stadium li ħallietna bla nifsa l-aħħar. Nista' ngħid illi bajnejja u mpoġġi rajt u bidejja fuq qalbi ma jidhirx għal qalbi imma ikolli ngħid illi b'dan it-tim qegħdin fejn qegħdin verament huwa miraklu. Ġifieri l-bieraħ mirra l-logħba tal-Inter bit-tim bi tagħhom ħadd dawn ma jistalihom din is-sena għax din is-sena nistgħu ngħidu. Biss però ħanitkellem ftit fuq il-logħba tagħna. Rajt Juventus li sfortunatament mill-ġdid kif qed jiġri ħafna fl-logħbiet ta' dan l-aħħar jaqilgħu goals mill-uniċi xuttijiet li jiġu indirizzati lejn il-lasta difiżi mill-goaler Pollak. Szczesny sfortunatament tgħid li mela inti fuq it-television ma tarax, imma meta tkun ġol ground tista' tosserva aħjar u jiena dejjem ngħid li ġol ground huwa l-aħjar mod kif tista' tara logħba dik ħadd u qatt ma jneħħieli minn moħħi. Forsi jien għalhekk nipprova mmur nara l-logħb tal-qirbs kemm jista' jkun kull logħba għax inkun irid nara l-inqas logħba b'għajnejja fil-weekend fil-ground. Sajt nara d-difetti strutturali li għandna f'nofs il-ground, speċjalment jien il-bieraħ Locatelli ma ġobni xejn flok nibnu l-azzjoni inwadbu l-ballun lura lej il-goaler. Szczesny rajt naqa' Juventus konfużi, mhux naħseb naqra għal-ħin minnhom kienu konfużi, u nirringrazzjaw lil Alla illi f'din is-sena 2024 li tista' tgħid kważi għaddew diġà xahrejn minna Dusan Vlahovic skurja d-disa' gowl tiegħu. Biex kompletax il-bieraħ weġġew Rabiot u McKennie Rabiot li kiser l-għadma ta' subaħ il-kbir tax-xelluk fil-200 logħba tiegħu bil-flok Juventin u McKennie il-sloga spaltu x-xellukija biex dawn issa għandhom bejn ġimagħtejn u 3 barra biex il-midfield tal-Juventus ġie letteralment fuq id waħda kontanti. Spunt pożittiv tal-bieraħ kien Alcaraz. Niġi għal Paġelle il-goaler Szczesny prattikament ma kellux xogħol imma ma kellux tort fiż-żewġ goals li qala. Gatti forsi kien l-aħjar mill-ar fid-difiża, speċjalment lejn l-aħħar u ipprova anke jattakka. Bremer bieraħ li kien nervuż ħafna sofra ammonizzjoni wara 8 minuti u biex taxxa id-dinja veru ma minix tapposta Rabiot weġġa' f'konfront miegħu 5.5 u kien naqa' xejki wkoll. Barra minn hekk imbagħad Rugani li kien il-plejer li skurja il-gowl ta' rebħa fil-95 minuta skorruti nista' ngħid illi ħafna aħjar minn Aleksandro. Nazzarda ngħid li huwa wieħed mill-ftit bandieri jekk għad baqa' fih dan it-tim Juventin u li tant għandna bżonnhom biex jirritorna id-dem rebbieħ mhux nitkellem li Rugani sar xi xirej Alla fil-lu ta' ġifieri mhux qed ngħid minn dawn, imma għandna bżonn dem Juventin li daqgħu ir-rebħ. Nittama li l-gow tiegħu jagħtina żvolta ġdida minn issa
għal kumplament ta' l-istaġun, speċjalment ġinġi xlobiet jibsa immensament. Kambjażo l-biera 5.5, ir-Rugani tiħseba Kambjażo inti 5.5 ħalla waħdu lil ċedira jew kedira fil-go ta' wieħed. Ipprova ma jisur rajtu anka lejn l-aħħar, speċjalment rajtu verament tajjin. McKennie Mirġiet kellu logħba tajba tiħseba ġara kemm felaħ ta' żewġ assist lil Vlahovic li anka skurja Vlahovic minnhom. Sfortunatament għamel żball banali fl-aħħar illi qassam ballun fin-nofs u minn dik l-azzjoni biex jiddefendi l-ballun fl-loga spaltu. Locatelli 5.5 biex ma nizdardax nitħaqqu inqas kien l-ar player tal-logħba minn dan ir-reġista nistenna xi ħaġa aħjar mhux li f'Blalen lura kif qed preċedentament lejxesni ma bdejx nara. Rabiot inti ħsibta fil-ħin li għamel hemmhekk sostitwit mill-Alcaraz li Alcaraz nittama li Allegri ma jilagħbux għal għandu sens offensiv tal-logħba u fejn ma bdex isib attakkanti beda jipprova u Kostic li minn ġdid ma ġobni xejn. Inti 5.5 veru l-impenn kien hemm imma huwa dell bil-Malti ta' Kostic tas-sena l-oħra dak it-taħwit li kellna sen ilu. U għan sitta mhux li tant qed jimpressjonani jew qed iġenninni laqqas dan l-akkwista ġuntoli. Fuq Chiesa għandi naqgħodx kemm tgħid xi ngħid. Fuq Chiesa verament il-bieraħ rajtu bajnejja u kont iddiżappuntat immens. Minix ħan nippunta subajja fuq Chiesa għax jiena x'qed jiġri fid-dressing room tal-Juventus ma nafx. Id-dressing room trid tgħixha biex titkellem laqqas fil-medja. Issa jiena għandi xi ipotesi. Jew Chiesa joqgħod ħafna attent milli jerġa' jweġġa' meta l-Euro 2024 tinsab wara l-bib. Kull ma baqgħet li xhur oħra. U anke mal-grupp Juventin li kont magħhom dejjem staqsejt x'inhi eżatt il-pożizzjoni ta' Chiesa li ġibni għal mistoqsija oħra. Jew Allegri qed jagħmel tapposta għax ma sax nifhem li man-Nazzjonali jilgħab ta' stilla u mal-Juventus ma jinġabarx dal-plejer. Qed jilagħbu f'xi pożizzjoni li mhix tajba għalih. Ma nafx tekniku daqshekk fil-futbol minix imma xi ħaġa stramba m'għandix għalfejn immur Coverciano biex ninduna bija di. Inti 5 jildiet. Inti 5.5 mhux l-istess plejer sfortunatament li rajt fil-bidu meta kien qed jilgħab u telef ċans kbir ta' gow. Vlahovic inti ħtiminja skurja żewġ gows sbieħ ħafna u kienu li tal-ballun bir-ras nejn Rugani u l-Allegri inti 5.5. Juventus bla sistema ta' logħob niddependu fuq azzjonijiet personali ta' plejers individwali, anzi daħħal lir-Rugani. Fuq Allegri hemm ħafna spekulazzjoni u Ġuntoli qal jew kif qed jingħad minn kliemu forsi mhux daqstant ċar li jisom il-Juventus jixtiequ jżommuh. Allegri ta' min jgħid il-bieraħ u għall-ewwel coach fis-Serja li laħaq l-1000 u żewġ punti, ġifieri qabeż l-1000 punt bit-timijiet li mexxa. Ġifieri Juventus, Milan u Cagliari fil-bidu tal-karriera tiegħu. Li nista' ngħid kull meta mmur Turin dejjem tkun esperjenza sabiħa, issa veru it-tim Juventin mhux it-tim Juventin tad-deċenju ieħor ma li tara rebħa dejjem xi ħaġa pożittiva ma li tinsertem u it-tim tiegħek irbaħ b'gow fl-aħħar kienet it-tieni darba f'ħajti l-insertajta fl-2017 nejbujet mal-Milan u nsertajta il-bieraħ mal-Frosinone. Ma memorja li neqpa' nossa l-ħajti kollha u jibqu stampati ġew moħħi bħalma sfortunatament jibqu stampati dawk negattivi. Li jmiss hija l-logħba li it-tella li
id-Deni u tifqali wkoll anke ħġiġa tad-Deni. Minix qed nistenna xi ħaġa ta' barra minn hawn għax biex issa kif taxxaqa il-midfield tagħna u li hu diġà kien batut. U issa dik jonqos in-Napoli champions qegħdin fid-disa post qatt ma niftakar iċ-champions jinżlu u jorqsu daqshekk fil-ħama. Jiġifieri jistgħu jirbħulna u ma noħodix bi kbira li jirbħulna nhar il-Ħadd. Anzi, nispera li daw il-ġiex logħbiet ma narax ġiex telfiet għax ma Napoli u mal-Atalanta. Imma fuq il-logħba tan-Napoli sambat nitkellmu fil-mument opportun biex ma nibdiex insaħħan il-qija minn issa ma jmurx is-sur direttur jibda jirċievi xi xeba kummenti li qed nitsikhom kif ġralu meta aħna vvotajna demokratikament fuq De Laurentiis iktar kmieni fl-istaġun. B'rispett kollu lejkom, De Laurentiis tellakom fis-sema u għoddaskom ġol-oċean. Kif wara kollox għamel Agnelli li jenna, ta'? Għax dal-problemi li hemm tal-Juventus finanzjarji forsi veru ma kellux torza barra mill-Covid, imma ġabna l-kubtejna speċjalment lifna lil Beppe Marotta minħabba fih. Ġiex punti tal-aħħar, waħda hija dejjem kundannabbli fil-futbol issir violenza aħseb wara li jsir qtil, kif sfortunatament ġara f'kategorija dilettantistika fl-Italja fejn plejer ta' 19-il sena għala daqqa ta' sikkina minn żagħżugħ 20 sena u nispiċċa b'naqra aktar nota pożittiva li nifraħ lil supporters kollha tar-Reds, klus missieri li jżomm magħhom għar-req tal-League Cup. Peccato, Karim, kunx di tkun oħra, naf xi ġifieri finance mitlufa għandi esperjenza oltre minn biżżejjed jiena, sfortunatament, nintemmaw. Forza Juve, fil-veru sens tal-kelma, finu alla fine, saħħiet bib. Partitarji ta' Napoli, partitarji tal-Arġentina, dilettanti tal-futbol in ġenerali, issimgħu sew, Game Breaker ser iġib statwa unika ta' Diego Armando Maradona, LP Bede Oro. Din l-istatwa, magħmula mill-ħadid u tad-dimensjonijiet 1:10, ser tkun disponibbli mill-aħħar ta' frar fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Santa Venera għal prezz ta' €185. Għaldaqstant, jekk tixtieq li jkollok din l-istatwa unika ta' wieħed mill-aqwa plejers li qatrat il-logħba tal-futbol, fittex ibbukja il-kopja tiegħek ta' din l-istatwa ta' Diego Armando Maradona biex ma toħroġx iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ivvota l-individwu li tixtiequ jirbaħ l-unur tal-People's Choice Award fl-64 edizzjoni tal-Għażliet Sportivi Nazzjonali. Il-votazzjoni permezz ta' SMS tagħlaq fl-offsinar fit-2 ta' Marzu. Il-finalisti f'din il-kategorija huma Mario Bonello, Atletika, Clayton Castaldi, Pool, Gianluca Ketkuti, Trap Shooting, Brand Spiteri, Kickboxing, Mattias Spiteri, Ibburdjar, Sophie St. John, Ġennastika, Colette Sultana, Squash, Tanisha Thornton, Weightlifting, Rona Sherry, Malta Rugby Football Union. Ir-riżultat se jkun determinat bl-għażla ta' 100% tal-voti bl-SMS. Kull SMS jiswa 150 ċentesmu ta' euro. L-Għażliet Sportivi Nazzjonali, is-Sibt 2 ta' Marzu fit-8 ta' filgħaxija, live fuq TVM Sport Plus.
wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Buonasera amici del YouTube channel di Mixon, in diretta da Mosta a parlare stasera della splendida partita disputata da quello che hanno non è più buono, è sempre malato. Sì, parlo proprio di lui. Dybala! Dybala 3, Torino 2. Alleluja, to tell you the truth. Meta bdejt u rajt l-ewwel ħaf fil-lum tar-Roma, onestament, qed sissa naħseb l-iktar partita diffiċli jew inkella iktar minn diffiċli kienet partita kera tar-Roma taħt Keminna De Rossi. Kelli feeling li ħanerpu, iva, mhux se noqgħod nikdeb rigward il-feeling li jekk nerbħu xew le, iżda minn ra l-ewwel ħaf u minn segwa l-logħba ra li Ruma qishom taw l-inizjattiva t-Torino. Issa jien għandi filosofija fuq il-futbol li di. The best form of defense is attack. U mhux ħanejdilkom darba jew tnej meta bdejt narhom jilagħbu ma' Svidjar fuq wara, ġifieri li anke wara qed juri wara ċerta kapaċità b'saqajh u llum għalija jien goalkeeper li ma jkunx kapaċi b'saqajh bir-rispett kollu mhux goalkeeper validu, ma bdejx nieħu gost. Biss għalkemm kien hemm l-azzjonijiet min-naħa tagħna l-Torino ma kinux żiena. Jiġifieri kienet logħba pjuttost bilanċjata fl-ewwel taqsima fil-fatt ir-riżultat tal-ewwel taqsima spiċċa Roma wieħed wara li Dybala skurja penalti li kien sagrosant u ġabu draw it-Torino permezz ta' Zapata. Zapata li m'għandu l-ebda bżonn ta' ebda introduzzjoni. Naħseb kien li xtaqtu ma' Roma fil-fatt das-sajf kien viċin ħafna Zapata li naq ma' Roma imma mbagħad sar il-blitz u ġi Lukaku. Lukaku llum ħaġa l-istennejta beda minn fuq il-bankina. Għalhekk huwa tajjeb li inti jkollok mhux tim imma jkollok squadra. Mela, it-tieni ħaf naraw lil Roma joħorġu b'aktar volja u Dybala jivvinta gowl għala Dybala li meritatament poġġiena fuq 2-1. Wara ftit niġu 3-1 reġa' Dybala li llum kien vena di grazzja nispera li jibqa' hekk sal-aħħar tal-kampjonat li ċajtax mhux possibbli għax illum li jiena li jekk jagħmlu Dybala mar Roma naħseb illum l-ewwel hat-trick poplarti minn hekk rajna Dybala ġifieri il-vera Dybala li għandu jservi għal Roma. Ġifieri dawn l-istaġuni li l-umana naħseb din l-aħjar logħba li qatt rajtu jilgħab. U mbagħad kontra x-xejra tal-logħb fit-88 minuta autogol sfortunat ta' Huijsen. Biss għalkemm ġie dak it-3-2 qatt ma bsart imbagħad li t-Torino setgħu iġibu r-riżultat 3-3. Affarijiet denji ta' nota rajt? Rajna li minkejjem Ruma min qed jgħid kontra Smalling għalija jiena għalija Smalling fid-difiża ta' Roma huwa garanzija u l-fatt li naħseb ma tantx lab dan l-istaġun kien fundamentali fit-tkeċċija ta' Mourinho. Ġifieri Smalling
għalkemm u mhux l-ewwel darba li Roma li kellna plejers li ġew qishom imneħħija mill-Premier League, imma ma' Roma kienu suċċess ta' min isemmi lil Kolarov, il-Mkhitaryan li llum qiegħed mal-Inter, il-Dzeko, dawn kollha plejers li kienu skartati mill-Premier League u mar-Roma ir-Roma għamlu daqsxejn fortuna minn fuqhom. Fil-fatt Dzeko huwa wieħed mill-iktar scorers prolifiċi fl-istorja ta' Roma. Rigward il-logħba kienet logħba sabiħa, logħba li reġettat boost iktar għall-moral fit-twemmin u fil-kapaċità għax inti l-futbol dan hu. Il-futbol huwa għandek il-psike tiegħu. Logħba bħal di, all right, kienet fundamentali għal-ġirja għat-tielet post, għar-raba post, skużawni, to tell you the truth. Anke għat-tielet post ta' minix naraħ daqshekk il-bot, għax ġejn ċerti skontri diretti li huma mhux ta' min jarmihom. U llum kien hemm fuq page tar-Roma dew jagħmlu għalkemm il-paraguni odjużi ma ta' min isemmihom. U s-supporters qalu li kien hemm wieħed it-tim il-prestazzjonijiet tar-Roma ma l-istess timijiet taħt Mourinho ġabu 8 punti u taħt De Rossi ġabu 15. Ifhem. Ħana tieħ benefiċċju tad-dubju l Mourinho. Ma kellux il-full squad kif kellu De Rossi. So l-aħjar naħseb kieku daw l-affarijiet jiġu evitati. Jekk alla jrid issa ir-Roma misnewej mal-Monza, logħba li nixtieq li inkomplu b'din il-vena, logħba li tkompli tressaqna il fuq il-klassifika ta' min jinnota wkoll li wara l-logħba tagħna hemm il-logħba tal-Fjorentina mal-Lazio, hija logħba li lilna b'xi mod jew ieħor taffettwana ukoll kif ngħidilkom aktar il-qudiem nawgura lil dawk tal-Penthouse biex dar l-erba' jerpu il-konfront dirett tagħhom mal-omonimi tal-kulur. Li jġibu l-istess kuluri, ġifieri qed ngħidu li ħajkun hemm Roma, skużawni, ħajkun hemm Inter Atalanta. Qabel nagħlaq nixtieq nifraħ lill-kollega tagħna għar-rebħ tat-tazza tal-Liverpool ta' min jinnota li għandhom għalfej u għandu għalfej Julian jibki li ħajitlaq Klopp għax għalija Klopp kien il-katalist tal-bieraħ tal-10 tazza li rebħu l-Liverpool jiġifieri tal-Coca-Cola Cup. Ifhem, coach jagħmel differenza iva, ħafna wkoll. Coach meta jkollu t-tim fidejh u jsegwuh u anke plejer li ma jkunx daqshekk blażonat b'isem, iva, il-coach kapaċi jitrasforma ruħu. Jalla, issa l-Liverpool jisibu coach denju bħal Klopp li hija ħafna diffiċli għax b'kull rispett ħafna coaches mhux bħal Klopp jaqbdu plejer valorizzaw imma jkunu jisibuhom lesti. U ngħid il-ħabib tiegħi Karim, pekkato infaqtu l-flus għal xejn għax bitfarreb kulkom. Fuq din in-nota nixtieq nagħlaq ngħidilkom grazzi apparti minn hekk. Ukoll ħaġa ta' min isemmi wkoll il-VAR il-bieraħ reġa' fit-tazza li labu fl-Ingilterra reġa' għamel il-frejjeġ tiegħu plejer jispiċċa bil-krozzi u God bless ebda karta imma dan għalija jerġa' jservi ta' spunt biex inkompli ngħid kemm il-VAR huwa xi ħaġa li l-futbol qed tkompli tkissru. Qabel nagħlaq is-soltu l-appell tiegħi huwa biex intom tagħmlu użu minn dawn l-sponsors tagħna u nibdew minn hawn mela Kimi Clean, għandek il-ġuħ Murel Katalan, tittilab logħba tajba. Sfortunatament jien m'għandix ċans tgħaddi sant il-Grain Breaker u mbagħad għandek l-Spaces u biex tidher sabiħ mad-direttur tagħna titmur taqta' xarek għand il-Barber Room. Not oħra, infakkarkom fil-YouTube channel tagħna u l-programm li jmiss ta' Mix Zone ħajkun nhar l-erba'
flimkien ma' Brady fejn ħaddiskuti l-logħba Nottingham Forest kontra Manchester United u jekk Alla jrid wara hekk ukoll ikun hemm Antonella nispera li jkun ripikta pass jeqreb lejn il-kampjonat billi jirrakkuntanna kif l-Inter elbu lill-Atalanta. Fuq dawn l-affarijiet jien insellmilkom ngħidilkom notte, good night u ciao a tutti belli e brutti.